نسلم الكاب، نسلم الكلهات. الاليه لو هجا هنحرس ليه البروبليمي مالتين فهدان الاوروبا و الاسبيتشيستيا يسولتو كلهات مدور وما أسرة سنعمل ربا بونتي. مالتا عندها الدار ناتورالي تاخا في الاوروبا، وينا عشت على الاوروبا على اكتر من 30 سنة وناف جفالوراندا الاوروبا في البايزي سينغولي تاخا اما وكل بحالا unioni europea. L'Unione Europea è un'unione volontaria. Hat mandu obbligo jibqa' fl-Ewropa. L-Ewropa qiegħda hemm għal min irid jissieħeb jieħu sehem u jieħu wkoll il-benefiċċji tagħha. Din kienet rida ħilsa tal-Partit Nazzjonalista, kienet rida ħilsa tal-poplu Malti għax fehmu il-benefiċċji li hemm fl-Ewropa. L-iktar problemi importanti għalija għal Malta illum huma x-xogħol, speċjalment għaż-żgħażagħ, u t-tkabbir ekonomiku biex jistgħu wkoll isiru dawk is-servizzi soċjali li l-pajjiż għandu bżonn. Malta fil-era ta' globalizzazzjoni li qegħdin ma tistax tkun l-Iżvizzera tal-Mediterran. Ma tistax tkun gżira tal-Karibew, titkun parti minn unjoni b'saħħitha, poplu ta' 500 miljun, merkat ta' 500 miljun, imħuħ li ġejjin minn 500 miljun. Dik hija l-forza tal-Unjoni Ewropea. Skużawni, ħanbidel il-paġna. Hawn min qal ħammon niġġieled għal Malta fl-Ewropa. Sejmu jiġġieled mal-Ewropa għal Malta. Jiena jidhirli li wieħed għandu jiġġieled għall-Ewropa biex tissaħħaħ l-Ewropa għal ġid tal-membri kollha tagħha, Malta ovvjament inkluża. Għal ġieħ ukoll ta' Malta, mhux għal ġid biss, għal kontribut li tista' tagħti Malta. Ġieħ li nbena fis-snin u li f'dal-aħħar xhur sofra dannu notevoli. U din hija għan ieħor tal-kandidati Ewropej li jerġgħu jġibu l-ġieħ ta' Malta fejn għandu jkun. Hemm żewġ kontributi li jista' jagħti kandidat Ewropew. Wieħed fil-Parlament u ieħor fil-Kummissjoni u l-Kumitati tagħha. Jiġifieri kontribut mhuwiex politiku biss, huwa wkoll tekniku. Il-liġijiet, il-ħsibijiet li mħuħ jiġu flimkien fil-kumitati. Mbagħad toħroġ il-liġi, titfassal il-liġi mill-Kummissjoni u tasal lejn il-Parlament. Jekk nara żewġ areas li għandhom interess partikolari għalija, l-esperjenza tiegħi, hemm il-Kumitat għall-Economic Affairs u l-Kumitat għall-Budget. Mela l-Economic Affairs ifassal il-politika ta' tkabbir ekonomiku tal-Ewropa. Il-Kumitat tal-Budget jalloka dak il-ġid li nħoloq bejn il-pajjiżi. Mela rwolu huwa li ngħinu nikkontribwixxu għall-Ewropa biex tikber ekonomikament u niddefendu is-sem Malti minn dak il-ġid li nħoloq. U dawn huma żewġ kumitati biss. Tkellimna fuq il-1.2 biljun li Dr. Gonzi ġab f'seba' snin. Kien hemm flus qabel u se jkun hemm flus wara. M'hemmx kepp. Jkunx ta' 1800, jkunx ta' 5000, jew 10,000, m'hemmx kepp. Dak il-kontribut net għal Malta se jkompli bħalma kien qabel. U bla beħ ta' passaport wieħed. Mill-lat parlamentari il-Partit Nazzjonalista imsieħeb mal-European People's Party li bil-maqlub għas situazzjoni attwali ta' Malta għandu 36% ta' siġġijiet. Il-Partit Soċjalista li huwa imsieħeb miegħu il-Partit Laburista għandu 25%. Mela l-vuċi l-iktar importanti fil-Parlament Ewropew hija tal-European People's Party fejn qegħdin aħna
bħala partit nazjonista. Mela anka bħala vuċi, mhux biss bħala kontribut tekniku lejn il-kumitati, u hawnhekk il-poplu għandu jagħżel il-lista ta' kandidati li jistgħu jagħtu fi ħdan il-partit, jistgħu jagħtu l-kontribut tekniku bl-esperjenza tagħhom lejn imam il-Parlament ukoll. Il-vuċi tal-kandidat nazzjonalista hija vuċi iktar qawwija għax hija msieħba mal-partit iktar b'saħħtu fil-Parlament. Mela jien ngħid għall-Malta Ewropea. Ma biex naslu għall-ġid ta' Malta irridu ngħaddu mill-Ewropa. Bil-gburija ta' stat sovran, bil-gburija ta' membru sħiħ, imma bil-modestà ta' pajjiż membru ċkejken. Aħna għandna sitt siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Kieku tagħmel prorata, proportional representation għal popolazzjoni tagħna, kien hemm konna inqas minn siġġu. U dan huwa 0.64 kalkolaj preċiż. Dan huwa il-benefiċċju li nkunu parti minn unjoni volontarja fejn għandna il-benefiċċji kollha u anke meta nkunu żgħar jirrikonoxxu li għandna ċertu minimu li għandu jiġi għalina, li huma s-sitt kandidati. Mela għalija l-kandidati Ewropej għall-Parlament Ewropew għandhom jaħdmu biex isaħħu l-Ewropa għall-ġieħ u għall-ġid ta' Malta u għall-ġieħ tal-Partit Nazzjonalista, għax il-Partit Nazzjonalista ġieħed ngħid, il-Partit Nazzjonalista ġid, l-uniku ġid li qatt kellu f'moħħu kien il-ġid tal-pajjiż u mhux il-ġid tal-partit fil-missjoni tiegħu għall-ġid ta' pajjiżu u tal-poplu tagħna. Grazie.